Żewġ tirġiel li qed jiġu akkużati li xaħmu lill-eks imħallef Ray Patch it-tnejn filgħodu ingħataw libertà proviżorja fuq depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro oħra. Dan hekk kif fil-qorti beda l-ġbir tal-provi fil-każ kontra Sandro Psajla ta' 40 sena minn Manikata u Raymond Caruana ta' 51 sena minn Ħazzabuċ, akkużati b'kompliċità ta' tixħim fil-konfront tal-eks imħallef Patch. Allegatament l-eks imħallef Patch għamel pressjoni fuq imħallef kollega tiegħu biex sentenza ta' priġunerija tiżdied u bħala ħlas ingħata pjaċiri personali. Allegatament il-każ huwa marbut ma' vendetti bejn xriki kriminali ta' traffikar ta' droga. Kollox żviluppa wara telefonata li fiha l-eks imħallef kien qiegħed ikellem lil wieħed mill-akkużati fejn qallu li kienet għadha kemm ingħatat sentenza partikolari. Telefonata li ġiet interċettata mis-servizzi segreti li kienu qegħdin jinvestigaw dan iċ-ċirku ta' kriminali. Is-sentenza in kwistjoni kienet dik ta' 18-il sena ħabs mogħtija mill-imħallef Lawrence Quintano ix-xahar li għadda lil Darren Desira ta' 36 sena minn Ħazzabuċ. Il-telefonata u s-sentenza nnifisha huma l-provi ewlenin tal-pulizija f'dan il-każ. Il-pulizija fil-qorti qalet li l-eks imħallef mar għal-ikla f'ristorant Buġibba li kien proprjetà ta' wieħed mill-akkużati. Dakinhar l-eks imħallef Patch ma kienx ħallas għall-ikel. Il-pulizija qed tgħid li waqt din l-ikla l-eks imħallef ftehim maż-żewġ akkużati biex tiġi mwaħla sistema ta' CCTV mad-dar tiegħu u biex jissewwew ħsarat fuq il-Mini Cooper ta' martu li ma' ħsarat kienu jammontaw għal 1,300 euro. Is-supretendent Paul Vassallo qal li fil-konverzazzjoni bejn l-eks imħallef u l-akkużat Sandro Psajla, l-eks imħallef jinstema' jsemmi s-sentenza ta' priġunerija fil-konfront ta' Darren Desira u l-akkużat Psajla jinstema' jwieġeb kollu sew, issa inti jomlok dawk. Fil-qorti kien spjegat ukoll l-akkużat ieħor Raymond Caruana allegatament ċempel il-persuna oħra mill-qawra li kellu jagħtih 2,000 euro u għeddu biex jagħtih dawn il-flus malajr billi qallu taf xi ġralu Darren Desira, tinsijiex dik is-sentenza. It-tnejn filgħodu sar magħruf ukoll li fis-seduta li jmiss ser jixhed l-imħallef Lawrence Quintano u dan minħabba l-fatt li kienu li tas-sentenza lil Darren Desira.